Waqt seduta parlamentari 3 wara nofsinhar is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul ressaq abbozz ta' liġi li permezz tiegħu se jkomplu jissaħħu drittijiet ta' dawk il-ġenituri li jkunu qed jippruvaw irabbu familja. B'din l-emenda se jfisser li dawk in-nisa li jweldu tarbija mejta wara 22 ġimgħa ta' tqala f'dawk li jissejħu stillbirth issa se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn 18-il ġimgħa ta' leave tal-maternità. Din il-liġi se tkun qed issolvi anomalija u diskriminazzjoni għax il-liġi preżenti ma toffri l-ebda leave lil dawk in-nisa li għaddu minn din l-esperjenza. Is-Segretarju Parlamentari spjega li din il-miżura ħarġet minn konsultazzjoni pubblika dwar il-miscarriage leave, l-istess kif seħ dwar il-leave ġdid li ġie introdotti tnejn għal ġenituri li jitilfu lil uliedhom minuri. Din l-emenda żgħira illi qed nagħmlu llum imma permezz tagħha ħanagħmlu differenza li xfej qabel mara kienet twellet tarbija ta' 22 ġimgħa li sfortunatament tkun mejta, dik li tissejjaħ stillbirth, ma kienet tibbenefika xejn. U llum b'din l-emenda, b'din il-liġi ħatkun qed tibbenefika mill-maternity leave. Dr. Ellul kompla jispjega li għalhekk dawn iż-żewġ miżuri flimkien ma' dik tal-miscarriage leave li se tiġi mħabbra fi żmien li ġej u li se tkun applikabbli mill-ewwel ta' Jannar li ġej se jkunu qed joffru pakkett ta' miżuri lil koppji Maltin għax bħala gvern jemmen li din it-triq il qudiem biex nibqgħu nuru kompassjoni ma' dawk l-aktar li għandhom bżonn fis-soċjetà.